Wara ż-żieda fil-każijiet pożittivi tal-COVID li pajjiżna qed ikollu ta' kuljum, l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering saħħet li tinsab kawta dwar din is-sitwazzjoni, iżda tinsab iktar imħassba dwar l-isqarrija riċenti li saret miljunin tal-infermiera u l-qwiebel li l-Isptar Mater Dei jinsab sitwazzjoni iddisprata minħabba ż-żieda fil-pazjenti rikoverati l-isptar kawża ta' dan il-virus. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-MUMN qalet li s-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei hija waħda iddisprata hekk kif in-numru kbir ta' każijiet tal-COVID Wali kolla laħaqsa l-punt fej kull sala fl-isptar qed ikollha każijiet pożittivi. Palissa fl-isptar Mater Dei hemm iktar minn 150 pazjent pożittiv għall-COVID, każijiet li huma mifruxa fis-swali kollha u dan qed joħloq riskju għoli li dan il-virus jinfirex fl-isptar kollu. Fis-qarrija separata lejs qalet li tilqa' rilaxx ta' aktar miżuri u temmen li dan huwa l-aħjar mod għat-triq il-qudiem filwaqt li wieħed għandu jibqa' jżomm f'moħħu l-impatt li l-pandemija tal-COVID kellha fuq l-industra in ġenerali matul dawn is-sentejn illi għaddew. Fil-waqt li lejs kompli tisħaq fuq il-ħtieġa ta' kawtela mill-pubbliku ġenerali sabiex tiġi evitata iktar żieda fil-każijiet pożittivi, qed tappella biex jirbaħ is-sens komun. Ħalli bekk jiġu evitati allarmi bla bżonn li jservu biss biex jagħmlu ħsara lill-industrija tal-catering u diversi setturi oħra ta' pajjiżna. No.